George De Giorgio, magħruf bħala iċ-Ċiniż, ammetta l-involviment tiegħu fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru tal-2017 u qal dan f'intervista mal-Aġenzija Internazzjonali tal-Aħbarijiet ir-Reuters. F'din l-intervista mill-ħabs li se tixxandar fil-format ta' podcast fil-jiem li ġejjin, George De Giorgio sostna li kieku kien jaf li tqabbad li joqtol lil Daphne Caruana Galizia huwa kien jitlob 10 miljun euro minflok 150,000 euro. F'din l-intervista, George De Giorgio qal ukoll kif għalih il-qtil ta' Caruana Galizia kien biss negozju, madankollu fl-istess ħin iħossu dispjaċut. George De Giorgio flimkien magħhom Alfred De Giorgio kienu tresqu il-qorti fl-2017 akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, madankollu ċaħdu kull akkuża. Huma kienu ġew arrestati f'Diċembru tal-2017, jiġifieri 50 jum wara l-qtil ta' Caruana Galizia fil-Bidnija. Magħhom kien tressaq ukoll Vince Muscat, magħruf bħala il-Koħħu. Huwa wkoll ċaħat l-akkużi miġġuba kontrih, madankollu fi frar tas-sena li għaddiet huwa biddel il-verżjoni tiegħu u ammetta l-qtil. Huwa ingħata 15-il sena ħabs bil-kundizzjoni li jixed aktar fuq il-każ u reati oħrajn. L-aħwa De Giorgio talbu kemm il-darba għal maħfra presidenzjali, iżda din it-talba ġiet meċħuda mill-Kabinett tal-Ministri fuq parir tal-esperti professjonali. Brabta ma' dan il-qorti ċaħdet ukoll it-talba tagħhom sabiex jiġu ikkumpensati għad-danni li sofrow tal-li ma natawx il-maħfra presidenzjali.